Jos, l-ewwel reazzjoni tal-General Workers Union għal budget li ġie ppreżentat illejla. Bħala ġuvenzjoni tinsejħu budget li jkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja permezz ta' tkabbir u stabbilità. Qed ngħidu da l-kwalità tal-ħajja x'qegħdin nirreferu għal nofs biljun euro li hemm ta' benefiċċji soċjali iż-żidiet tagħhom l-introduzzjoni oħrajn ġodda li qed ikomplu jwiżnu il dawk l-iktar vulnerabbli u batuti fis-soċjetà tagħna. Barrek hemm diversi miżuri oħra li jgħinu kemm il-kwalità tal-ambjent kif ukoll iż-żgħażagħ tagħna u l-edukazzjoni, hemm ukoll faxex kapitlu fuq l-introduzzjoni ta' diversi miżuri li proponiet il-ġuwekeżjoni fit-titjib tal-kondizzjonijiet tax-xogħol u allura dan kollu dawn il-miżuri kollha f'kuntest ta' kriżi internazzjonali li qed torqod il-pajjiżi kollha. Mela għandek pajjiżi kollha li qed jieħdu miżuri ta' austerità biex jaqdaw l-affarijiet fil-waqt li għandna budget li jkompli qed isostni it-tkabbir u l-istabilità u l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna. Xtaqna li jkun hemm iż-żiel kumpens għall-għoli tal-ħajja bħala ġuwekeżjoni xtaqna li ma tkunx intaxxata u li wkoll l-amministrazzjoni pubblika żidiet tal-amministrazzjoni pubblika tal-entitajiet pubbliċi u tal-ħaddiema tal-kuntrattur li jagħtu servizz l-amministrazzjoni pubblika jingħataw barra l-għoli tal-ħajja jingħataw ukoll ir-relattività.